Ingliż ta' 57 sena tressaq b'urġenza Il-Qorti mixli li flimkien ma' 3 Ingliżi oħra li jgħixu f'pajjiżhom kien involut fi frodi u ħasil ta' flus li jlaħħaq is-7 miljun euro. James Brian Mackenzie Hodin, residenti ta' Sliema, ġie mixli li fl-2008 u anke qabel trasferixxa flus minnu lejn l-Ingilterra permezz ta' attività kriminali. L-avukati ta' Hodin li kien ilu jiġi mfittex mill-pulizija għal diversi snin fuq il-każ m'għamlux talba għal libertà proviżorja. 3 Ingliżi, missieru żewġ tuliedu, kienu għaddew ġuri f'pajjiżhom u ġew ikkundannati numru ta' snin il-ħabs wara li nstabu ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Teżisti probabilità kbira li Mackenzie Hodin jgħaddi ġuri f'Malta. Huwa ġie mixli li kien jikkontrolla jew jitrasferixxi proprjetà meta kien jaf li din ġejja minn attività kriminali u li hemm persuni li huma midħla ta' din l-attività leċita u li anke kellhom x'jaqsmu ma' trasferimenti illegali ta' isma bejn Malta u l-Ingilterra, kif ukoll li akkwista proprjetà legali li kienet ġejja minn flus maħmuġin. Fil-kompilazzjoni l-Pulizija mistennija tippreżenta emails u dokumentazzjoni biex tissostanzja l-akkużi tagħha filwaqt li huwa mifhum li l-akkużat għen ukoll il-Pulizija dwar dan il-każ.